اسمست البطونة جات هانت القدسكا شفر الدوار طلعنا Din storja li żgur jaf kulħadd iżda ftit jafu kif spiċċat. Kien jisimgħu Adam u Eva u kienu jgħixu fil-ġenna tal-art. Fin-nofs tuffiħa ta' billudja instema leħen ġej mill-bot, u għalissa ma tistax tmissa insija għal xejn tifissa ħallija m'għandekx tambija inkella ħbes minn ġodan il-ġnien tuffiħa kemm isabiħa x'tiswa jekk tħallija sħiħa għatata x'tfasta żgħata u minn ġol-ġnien għadha mħareġ ċarwien. Mil-ġenna spiċċaw ġo fil-laġġ, il-ġuvni kien mejjed bil-ħaġġ. Darba ġitu x-xoqqa f'moxta ma l-arusa għamel il-kuraġġ. Kif appena kien lest biex ibusa leħen omma nstema ġej mill-bot. U għalissa ma tistax tmissa insija għal xejn tifissa ħallija m'għandekx tambija inkella ħbes minn ġodin id-dar. L-arusa kemm hi gustuża x'jiswa jekk ma tistax tbuża araħħa iżda tmismaħħa għax minn ġoddar issib ruħek l-istar. Sewġu ma ħadux fit-tul, bdiet teqret trid is-swimming pool. U int minn għalik li sibt il-ġenna tisħed xortik minn Adam beżul. Issa ġabitlek il-kunjata Leħen asħod madux fil-bot. u għalissa ma tistax tmissa insija għal xejn tifissa ħallija m'għandekx tambija u l-bal waħdem ħadim lew id-dar. Wiċċassa friska bħal-ħassa fuq fomma tfissima żomma mhux xomma lilaw lill-omma faxxut id-dar u intaħdem bħal-ħmar. Oj vida mija, donna kienet miktuba lija, tuffiħa kienet irdija, semat minn omma u keċċewni mill-ġnien. U issa żgur mhux sammissa, insitni għal xejn nifissa, keċċitni għal kif ħallitni, werqa qudiem ġej bħala dam ħarwin.